Il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat. Festa bl-elementi kollha li jagħmlu festa Maltija, l-aspett reliġjuż, l-armar fit-toroq, il-banet u n-nar, imma t-tempu l-istaġuni jagħmluha differenti mill-maġġoranza tal-festi Maltin. Stajna nosservaw dan meta kmin wara nofsinhar konna fit-toroq fil-qalba tar-Rabat tal-marċ tradizzjonali mill-banda Lil Adam. Maż-żgħażagħ familji u anzjani rabtin inaqdu oħrajn minn lokalitajiet oħra biex jesperjenzaw din l-atmosfera unika. Bat aħna neġu mis-sawt, mawx dak il-marġ li naf tas-solt u kulħadd jaqbes fuq xulxin u hekk. Naħdmu ħafna biex para armar u hekk. Dimna ħafna u f'ħajja Allah kollox tajjeb u buċċ il-ġejt. Da iktar mill-li għandna imma n-nar. Tal-art, tifhem? Pratikament kull sena noħorġu setta flokkijiet. Is-soltu għandna nkunu għajjenin għada. Illum għajnin illum, għaxa għajjena għaddej biex narmaw, nifimni fija l-impen taħħa. Għament aħna l-festa għamlu għalina, bat minn irrit jiġi. Tifem, edu biex li kun għajnis ovvjamentu. Tifem? Għadek ma doċ pjaċi, imma n-nies la joħroġ il-temp jiġu. Zenna tem sabiħ, għalla ġina ek, nistan għawdu l-festa. Din l-festa tagħna aħna ġa qalbna, meta konna tfal. Dejjem nistennew il-festa minn sena għal sena, mhux bħal tfal tal-lum jiċċelebraw every weekend, aħna ma kellna xejn dak iż-żmien. Bli kellna konna jieħdu pjaċir. Qatt ma jagħmel festa bħal rabtejn. Ġabkom lew minn taslima. Għandi l-arus minn hawn, so din l-ewwel festa tiegħi fir-Rabat. Atmosfera vera sabiħa u nies kollha jnaqdu flimkien. Nistennew San Giuseppe ħireġ, mbagħad nitilqu pajjiżna. Imma veru għandhom festa sabiħa. Paneġirku tal-Knisja x'ikun hemm il-ġabra u nitolbu x'għandna bżonn ta' ħafna talb bħalissa. Isma' u nilbsu pulit ukoll. Dejjem libsin pulita u hawnhekk. Is-solennità ta' San Giuseppe tibqa' festa importanti fil-kalendarju Malti, tant li hiju ta' btala pubblika. Il-Ġuseppini rabtin bdew il-ġurnata fil-Knisja biċ-ċelebrazzjoni ta' qudiesa konċelebrata mill-kapitlu tal-Katedral.